Tara il-barista jsabbat il-ġag, jiena Jelka hawnhekk qegħdin fil-pjazza ta' Għaxaq u ġejna nieħdu bella kafè għand il-Palazzo Kastanja. Mela llum hawn magħna Edim, il-manager tal-Palazzo Kastanja. Hawnhekk hawn kafeterja, eżattament x'in tidħol mill-entratura. Hawnhekk jiġu nies għall-kafè u joqogħdu jew bil-fors in-nies li jibbukkjaw il-kmamar. La jkollna ħafna, jiġu ħafna nies pers li hawn il-pharmacy wkoll throughout the day matul il-ġurnata jiġu ħafna għall-kafè. Hawnhekk iktar ma jintuża naħseb iktar fix-xitwa to be honest, jiġifieri s-saħ jibda jkun iktar popolari. Jidher naqa' cozy. Eżatt, għax fis-sajf ikollna il-pool bar fuq allura jitilgħu ħafna nies hemm. Mhux hekk tippreferi hemm. U x'taħseb li huma l-iktar kafejiet li jimxu hawnhekk? Ifhem il-classics ovvjament għandna cappuccinos, lattes, etc. Ma nagħmlu wkoll ħafna ice coffees, blended, different styles, bis-syrups differenti wkoll, speċjalment fis-sajf popolari ħafna. U jimxu il-cocktails li mħaltin mal-kafè? Iva, espresso martinis nagħmlu wkoll special cocktails of the week. Nice. So ġieli ħaj nagħmlu coffee-based cocktails ukoll. Mela grazzi ħafna Edim, issa nġibu il-bartender Sherry ħalli nibdew naqra kafejiet. Mela ġi Sherry magħna issa u ħankunu qegħdin nużaw din il-magna li għandha differenti minn ta' l-aħħar darba hija li din qiegħda mingħajr coffee bean chamber u mingħajr coffee grinder. Din il-magna tuża l-coffee bot li iġiblek riżultat vera simili għal magna oħra, just iktar effiċjenti. Din daħluha bil-maqlub u hekk tkun faqqajt il-pod u mbagħad tagħżel l-imsetting tkun trida biex tara id-doża tal-kafè skont l-imkafè jiġi ordnat. Għadna kif ferrajna l-ħalib ġal-ġag, hawnhekk ħantellawh fl-steamer u ħanniżlu il-kafè għal ġew. Issa għal dan il-kafè li għandna bżonn ħajkun flat white, so ħanuża doża qawwija. Hawnhekk bħalma spjegajna l-aħħar darba ħajkonna konsistenza differenti għax għandna bżonn kemm ftit foam u kemm ħalib għadu naqra likwidu. Meta qatt tmur għand ħanut tal-kafè u tara il-barista jsabbat il-ġag dak ħalli bażikament fejn hemm il-bżieżaq huma jkunu l-arja ġol ħalib u meta ssabbat il-bżieżaq jinfaqgħu u jiblendjaw għal ġol ħalib. Nferraw bil-mod u ndawru ħalli joħroġ il-ħalib u mbagħad fl-aħħar biċċa noħorġu il-froth u nkunu nistgħu nagħmlu diżinn. Taraw naqa' bżiżaqgħu, issabtu u jitilqu. Issa għamilt bella kafè, ħammur nixorbu, tinsewx tagħmlu like, follow, share fuq Strada Reali.